skolan ta' pisaputa u ma ta' frigonit. But mod epkast patway u office goes. 1 minute training in top plus. But sapuni son ma hot set son importanti ania as nitanem li ho cost ta ma spib adi il paka pis istri Nicoli son naf nusa il computer in fittes for internet nusa word PowerPoint u Excel. Ix-xogħol ta' Gareth li għamel bħalissa jinvolvi inkebbu l-wires issa. Hemm diversi wires differenti li l-lum il-ġurnata Gareth sar jagħmilhom b'mod iktar indipendenti bl-esperjenza li akkwista. Illum Gareth huwa parti integrali mit-tim anke jkollu xi ġurnati li ma jkunx jagħti x-xogħol il-feedback li nieħu mingħand il-ġenituri tiegħu u mingħand l-HR huwa li jkun vera entużjast li jiġi għax-xogħol. Jekk nitkellem mill-lat tiegħi personali bħala professjonista li naħdem ma' Gareth, xi ħaġa li timmotivani f'Gareth biex naħdem miegħu hija l-potenzjal kbir li għandu. Gareth ġie referut ma' l-fondazzjoni tagħna fl-2017 u għamel l-ewwel sena tiegħu taħriġ mal-Employment Training Program mal-organizzazzjoni Jobs Plus. Mela Gareth huwa stampa ċara ta' kemm nies b'diżabilità jistgħu jagħtu kontribut fis-soċjetà. Rigward l-attivitajiet li jkollna tal-kumpanija bħal summer parties, Christmas party, Gareth huwa wieħed milli involvi ruħu ħafna tal-affarijiet u bis-saħħa tal-parties indunajna kemm Gareth iħobb il-mużika. Infatti meta ġieli jkollna l-mużika għaddejja fix-shop floor, tibda tinduna kemm qed jieħu pjaċir jisma' l-mużika waqt li qed jaħdem u naħseb tgħinu ħafna biex ikun jista' jikkonċentra waqt il-ħin tax-xogħol. Għall-bidu konna ssapporti lil Gareth il-ħin kollu. Iżda Gareth tgħallem l-istruttura u sar indipendenti ħafna f'xogħlu. Fil-każ ta' Gareth aħna ħafna drabi ħanaraw image li normalment ma jurinix min huwa verament Gareth, għalhekk qed fil-bidu li hemm ħafna potenzjal, però aħna rridu ikonna knowledge biex nindirizzaw dawn id-diffikultajiet. Issa nista' ngħid li matul dal-aħħar snin rajt progress kbir f'Gareth fejn hu żviluppa ħafna fil-komunikazzjoni tiegħu, ġifieri minn mindu kien żgħir il-passi vera kienu bil-mod. Però dejjem rajna li nemmnu li jista' jasal. Ftit is-support beda jonqos, illum il-ġurnata li Gareth naraw qisu sija kuljum. It jumps. Ma fnik dos. Man group. Tomat napa. Kenny performance. Man ta. Outdash. Stop befa. Who needs? Ilu jitallem il-mużika fih dan Opening Doors għal l-aħħar 4 snin, jitallem id-drums, il-perkussjoni u anke l-pjanu riċentament. Ma' Opening Doors kellu l-opportunità li jieħu sem f'diversi performances fuq il-palk ma' sħabu u anke saħansitra barra minn Malta festival ġewwa Leeds. Meta iltqajt l-ewwel darba ma' Gareth mill-ewwel irrealizzajt li għandu talent kbir fil-mużika u fir-ritmu, għandu koordinazzjoni tajba ħafna u memorja jiftakar ritmi u melodic patterns b'mod li jaġġibni. Suġġerejt li anke jibda jitgħallem id-drums b'mod iktar professjonali u qed isegwi sillabu li kalla jrid iwasslu anke l-eżamijiet u sejr tajjeb ħafna. Gareth għandu l-awtiżmu huwa non-verbal u juża l-mużika u l-istrumenti biex bihom jikkomunika u jesprimi dak li jħoss. Jien, ċiknist li sem biex for the pigs. Baħt mid-danija ġewwa ġibru u Abu Dhabi. Kont mont sajknik ġenet Zanija fis-sena 2016 ma' grupp id-difna 160 kilometers fil-bat jiem minn
Sala Salo 2017 gift in Dawa Narcoticata 240 kilometers fitnet in ħafna training. Gareth Borg huwa wieħed mill-atleti tal-Special Olympics u atleta challenges differenti, però b'abiltajiet kbar. Gareth irrappreżenta l-Special Olympics Malta f'Ċipru ta' ftit snin ilu u rebaħ medalja, u mbagħad l-ikbar avveniment għal Gareth kienu il-World Games ġewwa Abu Dhabi. Hemmhekk Gareth nista' ngħid ibrilla u l-abbiltajiet tiegħu kienu xi ħaġa li ħallina kollha bħalqna miftuħin. Meta tħares lejn Gareth, wieħed irid jara it-talent u l-abbiltà li għandu. Gareth ukoll dik is-sena ġie innominat bħala atleta sportiv tas-sena li għandu unur għal Malta u għall Special Olympics. Jiena nawgura l-Gareth affarijiet sbieħ, nitlob lil kulħadd jieħu lil Gareth pereżempju sabiex l-abbiltà tiegħu tibqa' tibrilla.